Insemmilkom merħba għal programm News.mt. Dan il-gvern qiegħed jaħdem qatih fil-qasam tas-saħħa u dan qed tkun riflessa fir-riżultati li qegħdin jinkisbu. Riżultati anka fejn tisħol il-ħin ta' stennija li wieħed jistenna sabiex jinqeda mill-Isptar Mater Dei. Ja naraw dak illi kien ippreżentat fil-Parlament. Jekk hemm settur li jolqot lill-poplu fil-laħam il-ħaj huwa dak tas-saħħa. Rapporti jsiru bil-gżus u fi klassifiċi Ewropej niġu mal-aqwa. Iżda dan kollu ma jfisser xejn għal dik l-anzjana li forsi għamlet snin fuq lista ta' stennija biex tbiddel irkoppitha jew għal dik l-om li x-xhur sakemm isir intervent lil ulieda tħosshom eternità. Kienu jgħidu li l-listi ta' stennija jispiċċaw biss fl-aħħar tad-dinja. Iżda dak li qed naraw propju llum huwa xi ħaġa kompletament differenti brida u inizjattivi li qed iwasslu biex il-listi ta' stennija propju jonqsu immens. Illum qegħdin hawnhekk biex nanalizzaw x'wassal għal dawn il-fatturi. Kien hemm ħafna nies li qed jistennew xhur u snin twal biex jieħdu dan is-servizz naturalment. Illi inti tagħti servizz u tgħid li huwa b'xejn imma mbagħad tieħdu wara sentej wara 4 snin. Kien hemm anke minn 10 snin biex jagħmel hip replacement. Mhux qed tieħu servizz tajjeb. U laqqas ma jfisser li tieħu servizz b'xejn ħafna minn nies kienu jispiċċaw ħallsu biex jieħdu dan is-servizz. Konxu minn din ir-realtà qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali l-Partit Laburista wieħed li jnaqqas il-waiting list u żmien ta' stennija. Fost oħrajn, fil-manifest elettorali qal intejbu l-mod kif jingħataw l-appuntamenti l-isptar sabiex naqtaw il-ħafna stennija u fullar din tkun żviluppata b'konsultazzjoni sħiħa ma' kull min hu ikkonċernat. Illum, 3 snin wara nanalizzaw fejn qegħdin. Nibdew bl-emerġenza fejn għal ħafna snin ħafna esperjenza u realtà fejn jidħlu fjum u joħorġu fieħor. Illum pazjent jieħu medja ta' 53 minuta minn xi jidħol sakemm jaraħ it-tabib u sa 41 minuta sakemm pazjent jintbagħat id-dar. Dan kien riżultat ta' bidliet kbar li saru fl-aħħar 3 snin. Żdiedu l-cubicles, irdoppja l-ispazju biex aktar nies jiġu investati fl-istess ħin u rdoppja n-numru ta' infermiera. Minn 76 fl-2012 telgħu għal 131 fl-2015. Dan minn barra li nfetħet l-emerġenza ta' tfal u tnedew sistemi ġodda biex ikunu jafu l-pazjenti kollha l-ħin kollu fejn qegħdin u kemm ikun ilhom jistennew. Qed isiru wkoll trajieġ biex il-pazjent ikun jaf mill-ewwel jekk għandux bżonn jieqpa l-emerġenza jew mhux f'xi qasam apposta. L-emerġenza ma kienx l-unika qasam li esperjenza titjib konsiderevoli. Fl-2015, is-servizz tal-outpatients irreġistra żieda ta' 33,000 vista fuq is-sena ta' qabel. Qegħdin issa nikkonċentraw din is-sena biex innaqsu l-waiting list u l-ħin ta' stennija għall-outpatients, ġifieri meta pazjent it-tabib tiegħu ikun bagħtu għand il-professur. Din l-istess sibna snin ta' stennija ta' xi kliniċi minnhom li jaqbes is-sena, kultant anke sena u nofs, u dina mhix aċċettabbli. Dan iżda ma sarx b'kombinazzjoni. Estensjoni fil-ħinijiet, is-servizzi u r-riżorsi kienu kruċjali. Hekk ukoll irridu nagħmlu għal outpatients, irridu l-kliniċi tagħna jibqgħu jaħdmu sa 8 ta' filgħaxija, u rridu wkoll li jaħdmu fil-weekends u speċjalment il-ħadut għax għalkemm il-Mart m'għandux sibtor ħadd, ħafna drabi l-isptar tagħna jaħdem mit-tnejn sal-ġimgħa, kultant xi naqra xogħol is-sibt u l-ħadd ma nutilizzawx, mentri r-risorsi qegħdin hawnhekk il-ħaddiema tagħna ħafna minnhom joffru li jaħdmu l-ħadd ukoll u allura rridu nużaw dawn ir-risorsi kollha biex nkunu nistgħu nagħtu l-pazjenti tagħna servizz mhux biss eċċellenti ma fil-pront. Rekord assolut ieħor fin-numru tal-ispeċjalisti jaħdmu l-isptar 342, żieda ta' 57 professjonista fuq l-2013. Hemm numru ta' fatturi li waslu għal stennija inqas ta' waiting list. Is-settur privat hemm, iżda l-użu aħjar u maniġġjar tal-riżorsi umani hemm ħafna wkoll biex din l-istennija tkompli tonqos. L-amministrazzjoni tal-isptar hija kruċjali fl-iskedar tal-operat fl-isptar. Meta qabel is-swali tat-teatri kienu jintużaw sa 2:30 ta' wara nofsinhar, issa jintużaw saħansitra fis-sigħat bikrin ta' filgħodu, inkluż il-ħadd. Ġifieri jekk inti għandek teatru u t-teatru kemm jista' jkun tużah. Idealment il-ġurnata kollha ma jaqafx, ma jagħmilx ħin wieqaf, riżorsa bħal dik wieqfa hija nistgħu ngħidu hekk ħela. L-MRI, CT scans u ultrasound qed jaħdmu saħansitra bil-lejl b'appuntamenti fis-siegħa ta' filgħodu 3 ta' filgħodu.
In-nies laqgħu dan il-pass għax flok jistennew sentejn kif kien jiġri qabel, l-MRI qed jagħmluha wara 6 ġimgħat. Fejn jidħol l-MRI pereżempju, minflok nagħmlu MRIs mit-8 sal-5 kif kien jiġri qabel, illum qed nagħmluhom prattikament 24 siegħa kuljum. X'ingħidu għall-qasam tal-oftomoloġija? X'inhi l-lista ta' stennija ta' pazjenti biex issirilhom l-operazzjoni tal-kataretti? Minn 3580 fl-aħħar tal-2013 dawn niżlu għal 1231 fl-aħħar tas-sena l-oħra. Sodisfazzjoni u iktar motivazzjoni biex il-lista tkompli tonqos, jgħid l-oftalmologu Franco Merċieqa li l-pjani tiegħu kienu kruċjali għal dan ir-riżultat. Li l-gvern mhux m'għamilx sforz ta' sena biex naqqas il-waiting list u mbagħad jaqfem, imma l-gvern qed jimxi fuq pjan u l-pjan huwa li naqsu l-waiting list sostenibilment. Il-massimu tar-riżorsi qed jintuża wkoll fil-qasam tal-oftomoloġija. Pereżempju, jekk tal-għajnejn qabel konna nużaw 60% tat-theatre time, l-lum ġurnata nużaw aktar minn 90%. U għalhekk naqqasna l-waiting list u ħajbqgħu baxxi għaliex ovvjament qed nagħmlu aktar pazjenti milli fil-fatt qed impoġġu fuq il-waiting list. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern għall-iżmien ta' stennija l-proċedura tal-kataretti permezz tal-loppju lokali niżel minn aktar minn 3 snin fi żmien l-amministrazzjoni preċedenti għal madwar 4 xhur illum il-ġurnata. Dan jgħod ukoll għall-operazzjoni bl-oppju ġenerali. Sar magħruf ukoll il-pazjenti li jkollhom bżonn bypass jingħataw data immedjata u l-operazzjoni ssir fi żmien xahar. Il-lista ta' stennija ta' kemm pazjenti qed jistennew biex issirilhom angiogram naqset drastikament matul is-snin. Fl-2012 kien hemm 293 pazjent jistennew biex issirilhom l-angiogram u preżentament hemm 11. Figuri li jitkellmu weħedhom. F'dawk li huma operazzjonijiet tal-angioplasti fl-2012 kien hemm 41 pazjent jistennew, filwaqt li fil-preżent hemm biss 4 pazjenti. Aħna sibna waiting list across the board, ġifieri sibna waiting list fejn għandhom x'jaqsmu operazzjonijiet, sibna waiting list fejn għandhom x'jaqsmu investigazzjonijiet u testijiet, u sibna waiting lists fl-outpatients u f'entitajiet oħrajn, pereżempju CDAU fejn tfal li kollhom bżonn jaraw psikologu għax għandhom xi problemi ta' imġiba, kien hemm waiting list ta' sentej u nofs. Dinha naqqasniha għal ftit ġimgħat. Illum hemm 192 pazjent jistennew operazzjoni ta' knee replacement minn 1733 persuna. Aħbar iktar pożittiva hija li fi ftit sigħat il-pazjent joħroġ mill-isptar. Qabel kellu jagħmel 5 tiem. Din is-sena bdejna nittakiljaw il-problemi tal-hip knee replacement, so dawk niżlin illum kellna pazjenti li kienu ilhom 10 snin pereżempju, 11 sena jistennew għal hip replacement. Din is-sena qasniha 10 sena u nofs, bejn wieħed u ieħor bejn sena u nofs u sentej, irridu nkomplu naqsuha biex naqsuha lanqas minn sena. Biex dawn ir-riżultati jissaħħu din is-sena jkun hemm 15 il-konsulent aktar. Sissa ħarġu 7 post u fil-ġimgħat li ġejjin se toħroġ sejħa għal 10 konsulenti oħra. Is-servizz tas-saħħa jeħtieġ ukoll aktar professjonisti u infermiera, għalhekk il-Gvern jinsab f'taħdidiet mal-MUMN biex iħajru aktar żgħażagħ jieħdu l-professjoni tan-nursing. Il-Gvern jixtieq li din is-sena jimpjega mal-100 infermier ieħor biex ikompli jżid is-servizzi u jnaqqas il-listi ta' stennija. Imma bagħad irridu nżidu r-riżorsi, għandna pjani li nibnu aktar swali tal-operazzjonijiet, għandna pjani li nibnu aktar kliniċi biex nkunu nistgħu naqdu nistana, u rridu dejjem indaħlu aktar tobba aktar nurses biex nkunu nistgħu dawn is-servizzi li qegħdin nofru l-pazjenti tagħna nagħtuhom mod eċċellenti mingħajr ħlas u fil-ħin. Xogħol it-tobba m'għadux biss ġol isptar iżda permezz ta' viżiti fid-djar tal-pazjenti, il-professjonisti qed jimmassimizzaw ir-riżorsi tagħhom. Id-Dipartiment li jħossib ta' dan it-tip ta' operazzjonijiet ħoloq skema dik li ngħidula outreach biex wara li jagħmlu l-ewwel 3 ġranet fl-isptar il-pazjenti imorru d-dar u jivviżitawhom il-tim li hemm bżonn fid-dar tagħhom. U bekk aħna nkunu nistgħu naparaw iktar nies għax ikollna iktar sodott available. Quddiem dawn il-kisbiet, il-Gvern ma wasalx waħdu biex biddel id-direzzjoni tal-Isptar Ġenerali ta' Malta. Il-partnership mas settur privat kienet ingredjent ewlieni f'dan is-suċċess, dan fil-waqt li jkompli investi fil-qasam tas-saħħa. Issa beda diġà xogħol biex nibdew nibnu ċentru tas-saħħa ġdid ġewwa ġdid biex hemmhekk nkunu nistgħu wkoll ikollna
swali tal-operazzjonijiet biex nagħmlu l-operazzjonijiet hemmhekk ukoll u qegħdin nutilizzaw ukoll swali tal-operazzjonijiet fil-privat. Minħabba domanda kbira u l-listi ta' stennija twal sptarijiet privati kienu fundamentali biex itaffu mill-pis fuq l-isptar Mater Dei. Aħna s-sena l-oħra fej jisħlu ma' settur privat, għamilna fuq minn 300 operazzjoni. Ġifir daw kollha pazjenti li kien fuq il-waiting list ta' Mater Dei, silu speċjalista wkoll ġewwa sptar privat u jħallas għalihom il-gvern. Li tnaqqas il-waiting list u titfa' pis finanzjarju fuq l-isptar mhuwiex mod effettiv, iżda li tasal għal dan ir-riżultat permezz ta' ħidma kollettiva waqlija hija xi ħaġa ferm pożittiva. Aħna naqqasna l-waiting list mingħajr ma faqna ħafna flus. Jekk inti ovvjament jew outsource għandek ċertu spiża li tkun ħafna ogħla milli inti tagħmlu in-house. U dik hija il-crucial factor li naħseb li n-nies hemm barra jridu jifhmu. Fid-dawl ta' dawn ir-riżultati, strumentali hija l-ħidma tal-ħaddiema kollha involuti fit-tmexxija u l-amministrazzjoni tal-isptar. Għalhekk il-gvern irid li mhux biss il-pazjenti jkollhom servizz tajjeb, iżda l-istaff ikun kuntent ħalli jkun jista' jingħata dejjem servizz aħjar. Meta xi ħadd jitlob li jitlaq minn post għal ieħor, l-amministrazzjoni tipprova tara x'inhi l-problema ħalli tindirizza immedjatament. Ma jfissirx li wasalna, qegħdin viċin. Imbnew 3 binijiet oħra fl-isptar Mater Dei, estensjonijiet li diġà bdew jintlew biswali mamra b'appara ġdid. Kawża ta' dan ir-ristrutturar, l-emerġenza madux jara stretchers u sodot fil-kuruturi. Sa fl-aħħar nistgħu ngħidu l-pazjent qed jiġi trattat b'dinjità umana. Fis-sentejn il-ġejjin il-gvern wieħed li se jkompli jinvesti biex jibqa' jipprovdi l-aqwa servizz bla ħlas u fil-ħin. Infakarkom illi qegħdin naħdmu ħafna fuq is-sit one.com.mt sabiex kontinwament u l-ħin kollu naġġornawkom. Inħeġġukom għalhekk issegwu l-istejjer li qegħdin hemmhekk tagħmlu share u anke tħallu l-kummenti tagħkom. Infakarkom ukoll li għandna channel fuq YouTube u paġna fuq Facebook. Inħeġġitkom issa issegwu l-aħbarijiet.